my not easy to say, but there's will, there's a way. More than love, what music is to me. Propju fil-jiem li fihom f'pajjiżna qed jittella l-Malta Song waslet aħbar li xxukjat lil bosta. Il-mewt ħabta u sabta ta' Chris Scicluna li l-ġimgħa filgħaxija kellu jkun fuq il-palk tal-istess festival bħala wieħed mir-rebbieħa ta' snin preċedenti. Chris, magħruf l-aktar bħala parti mid-duett li kien jifforma ma' martu Moira, miet il-ġimgħa filgħodu u l-mewt tiegħu saret pubblika wara post li għamlet martu stess fuq il-midja soċjali. Fit-tislima li tat li żewġa fuq Facebook, Moira kitbet li tinsab imkisra u b'qalba maqsuma għat-telfa ta' dak li deskriviet bħala l-aqwa ħabib tagħha, il-mentor mużikali u d-del tagħha għal dawn l-aħħar 27 sena. Moira u Chris irrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision Song Contest fl-1994 bil-kanzunetta More Than Love f'Dublin fejn ikklassifikaw fil-5 post. Huma kienu wkoll awturi tal-kanzunetta Believe in Peace li kienet kantata mill-grupp Times 3 u li wkoll irrappreżentat lil Malta fil-Eurovision Song Contest tal-1999 f'Ġerusalemm. Biex ngħidu hekk veterani għal dawk li għandu x'jaqsam mal-kanzunetta Maltija l-Ewropa. Chris kien beda l-istudji mużikali tiegħu ta' età żgħira u fiż-żożija tiegħu għamel snin twal li kanta fir-Renju Unit. Lura Malta kien attiv sew fix-xena mużikali u kien propju waqt il-Malta Song Festival tal-1993 li ltaqa' ma' Moira biex sena wara ikkontestaw dan il-festival bħala duett u rebħuh. Bosta kienu dawk li rreaġixxew għall-aħbar tal-mewt ta' Chris u selmulu permezz ta' posts fuq il-midja soċjali, mewt li ħasdet b'mod partikolari lill-familja tiegħu, inkluż bintu Michela.